Il-Ministeru għall-Affarijiet Barranin u Ewropej u l-Kummerċ ospita l-laqgħa annwali tal-Ambaxxaturi u l-Konsli Onorarji ta' Malta, illi mhux biss irrikonoxxiet l-irwol tagħhom, imma anke servit ta' pjattaforma biex jiġu diskussi l-kisbiet li saru sa issa u l-impenji prospettivi għażmien li ġej. Il-Ministru Jien Borg enfasizza l-irwol kruċjali tal-Ambaxxaturi u l-Konsli Onorarji biex jinżammu l-aqwa relazzjonijiet diplomatiċi fil-promozzjoni ta' rabtiet kummerċjali u kulturali u floti tas-servizzi konsulari madwar id-dinja. Matul dawn il-jumejn kien hawn diskussjonijiet, mistoqsijiet, informazzjoni kif nistgħu ntejbu ir-rappreżentanza Maltija lil minxtutna kemm fuq livell politiku imma anke minħabba li l-Ministeru għall-ewwel darba għandu f'ħdan ukoll il-kummerċ, allura kif nistgħu nżidu dak il-kummerċ bejn il-pajjiżi rispettivi. Matul dawn il-laqat, il-Ministru Borg ħabbar kif iż-żmien li ġej Malta se tissottometti b'mod uffiċjali l-applikazzjoni tagħha biex tissieħeb fl-Organizzazzjoni għall Kooperazzjoni Ekonomika u l-Iżvilupp u enfasizza l-benefiċċji li din tista' ġib magħha għall politika internazzjonali u l-promozzjoni ta' aktar opportunitajiet. Il-laqan temed bl-impenn li jiġu avanzati l-interessi ta' Malta fix-xena globali u tkompli titrawwem kollaborazzjoni ma' msieħba internazzjonali.